Persuna waħda tista' ssalva sa 8 ħajjiet jekk tiddeċiedi li tagħti l-organi tagħha. Sissa kienu madwar 25,000 ruħ li niżlu isimhom fir-Reġistru tad-Donaturi tal-Organi li tnieda madwar sentejn ilu. Żieda ta' aktar minn 11,000 fl-aħħar 12 xahar. Id-differenza llum minn sentejn ilu id-donaturi li rreġistraw ix-xewqa tagħhom li jagħtu organi wara ħajjithom tkun irrispettata u ma tistax tinbidel minn rabathom. Paul Kalleja, Nursing Officer for Renal Unit u koordinatur ta' trappjanti fl-Isptar Mater Dei, spjega li l-kliwi huma l-aktar organi li l-pazjenti jistennew l-iktar. Qal li kull kilwa li tingħata b'donazzjoni tingħata lil pazjenti f'Malta waqt li l-organi oħra bħal fwied u l-pulmun jistgħu jintbagħtu barra minn Malta biex jibbenefikaw pazjenti oħrajn. Dis-sena kellna madwar 13 il-donatur li dawn għal ċertu ċirkustanzi mietu u ħallew l-organi tagħhom. Ibbenefikaw minn daw il-13 il-donatur kien hemm madwar 16 il-pazjent li rċevew kilwa. Ovvjament mbagħad ikun hemm id-donaturi l-ħajjin minn daw kellna 5 u ovvjament taw il-5 persuni oħra li kienu jibgħatu minn kliwi. Is-Sur Kalleja qal li l-ammont milħuq fir-Reġistru tad-Donaturi tal-Organi huwa ta' sodisfazzjon kbir minħabba l-bżonn kontinwu ta' donazzjonijiet. Jien minn hawnhekk inħeġġeġ jiġifieri biex ikollna iktar donazzjonijiet, ikollna iktar donaturi għax nistgħu nagħmlu ħafna u ħafna ġid lil pazjenti oħra li huma morda kroniċi mart ta' dawn l-organi. Sa sentejn ilu reġistrazzjoni mid-donaturi ma kienx regolata b'liġi u anki dawk li kellhom id-donor card ix-xewqa tagħhom setet tinbidel mill-qraba. Is-Sur Kalleja qal li kull min jalaq 16 sena jista' juri x-xewqa tiegħu li jkun donatur u sostna li kull min jirreġistra se jkun potenzjalment qed jagħti l-ħajja lil persuni oħra. Ir-reġistrazzjoni tista' ssir fuq organdonations.gov.mt jew billi timlaq applikazzjoni miċ-ċentru tas-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.